Is-Sibt tal-5 ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 11, versi minn 45 sa 56. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu is-Sinedriju u qalu: x'sejrin nagħmlu għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jeqirdunna kemm it-Tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom, Kajfa, li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir, huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu, u mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġema waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerdin. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddiex aktar bid-der fost il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal lejt tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għid għar-rit tal-purifikazzjoni. Huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-Tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitla' l-festa? Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Inti tħalli il-biża' u l-oppożizzjoni iżommu klura milli tagħmel ir-rieda ta' Alla? Kien twemmin fil-Lut li meta il-qassis il-kbir jitlob parir minn Alla għal ġid tan-nazzjon, Alla jitkellem permezz tiegħu. X'ironija drammatika li Kajfa ipprofetizza li Ġesu irid imut għan-nazzjon tiegħu. Il-profeta Eżekjel ħabbar li Alla kien se jwaqqaf poplu wieħed, art waħda, prinċep wieħed u santwarju wieħed għal dejjem. Dan insibuh fil-kapitlu 37 versi minn 26 sa 28. Luqa iżid mal-profezija ta' Kajfa li Ġesu kien se jiġbor l-ulied ta' Alla li kienu imxerda. Ġesu ġi biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra, imma dan kien se jagħmlu bi pjan maħsub sewwa skont ir-rieda tal-Missier. U kien jaf li kien se jasal il-waqt meta xejn ma kien se jżommu milli jitla brieda soda Ġerusalemm biex hemm iwassal fit-tmiem il-missjoni tal-fidwa li fdalu l-Missier. Mulej, għamel li aħna id-dixxipli tiegħek inkunu dejjem lesti nagħtu ħajjitna biex inwettqu r-rieda tiegħek. Marija omna, kun int li tqawwina biex bla biża' inkunu lesti ngħaddu brieda sħiħa mis-sofferenza u mmutu għal Alla ħalli nkunu nistgħu mbagħad naqsmu miegħu fir-rebħa u fil-glorja. Amen.